l-ostja, raġu għalli biex jistess nitqarben bija. Meta jistess u tqarben bija. Inqasmet ħadd poġġi fuq il-palataj idejja u għamel tqarben bija jiena stess. Kif tlajna minn hawnhekk għal-isna l-naġlu jiġi għalija, tlajna fuq din l-għolja, fuq l-ewwel għolja, l-ewwel għalli biex nħares lejn ix-xemx u ponta b'subajk. Mbagħad wara għalli biex tibqa' jalfu kienu xi erwieħ tal-prokutur biex nitolbu għalihom. Fosthom ukoll xi erwieħ saċerdoti wkoll. Mbagħad tagħli quddiem is-salib biex nistenna tiġi s-sinjura. Is-sinjura tiġi dejjem min-naħa tal-lvant, is-sema tinfetaħ, jisimha fruq il-baħar, dawl qawwi, ballun tan-nar ġej, ma tfetx is-sinjura f'daqqa waħda. Tiġi quddiem is-salib, l-ewwel parti tiġi tħares, tiġi quddiem is-salib, tiġi biex ngħid l-ewwel posti tar-rosarju jien. Inkomplu ngħidu rosarju. Maktaba tas-Serva Reġina, tgħid iftħ idejk. Idejk il-quddiem minn ġejna joħroġ dawl qawwi, jifda l-ġajdejja u joħroġ fuqhom xi nibda ndur fuqhom jena. U ndur kulħadd fuq xi wħud tbaxxi rasha tibissem u tarġa' tibqa' għaddejja. Mbagħad wara tarġa' tmur quddiem is-salib u tagħti l-messaġġ li se nagħmlukom issa. Thank you. Eżiz ulidi u ulidi ta' qalbi. Ejd b'dan lil Father Hayden biex jaddih lin-nies. Illum qalbi ferħana ħafna għax qed nara ħafna minn uliedi miġburin miegħi. Illum nixtieq ngħidilkom, anzi inkellimkom fuq il-maħfra ta' bejnietkom. Iżommux għal xulxin uliedi żgħar tiegħi u uliedi. Taħfrux b'kundizzjoni. Tħallux iweġġa' ħaddieħor minħabba fikom għax tkunu żammejtu f'qalbkom għalih. Uru l-imħabba u aħfru lil xulxin uliedi. Ibsa vera biex taħfer. Imma dan hu s-sinjal tan-nisrani, il-maħfra. Li tagħmlu xi ħaġa kontra n-natura tagħkom stess. U meta vera taħfru mill-qalb, il-maħfra twassalkom għall-Ewkaristija uliedi. Ma tistgħux l-ewwel tmorru għall-Ewkaristija, imbagħad tmorru għall-maħfra. Għad torqod miġġielet maħuk jew ma' oħtok. Orqod fil-paċi ta' qalbek. Ersqu lejn ir-rużarju uliedi. Kulħadd jaf x'inhu x-xahar ta' Mejju. Dan ix-xahar li nibdew din il-ġimgħa ħalluh iressaqkom aktar lejja permezz tat-talba tar-rużarju uliedi. Tfallux ir-rużarju f'dan ix-xahar ġdid. Tafu bħalissa x'inhu għaddej f'pajjiżi oħra, kemm mart u kemm nies qegħdin imutu. Bedu dan il-mart minn pajjiżkom permezz tat-talba tar-rużarju uliedi. Ejdu r-rużarju u ġelu lil ħaddieħor jgħid ir-rużarju. Nixfu il-silkom bit-talba tar-rużarju. Iva, inwedkom ibiet minnkom kull xorta ta' Mart. Grazzi tal-li smajtu s-sejħa tiegħi. Ftit riflessjonijiet esistijaj biex wieħed ikun jista' jarbel aħjar anke l-esperjenza tagħkom illejla. L-ewwel ħaġa nixtieq nenfasizza li dak kollu li wieħed jista' jisma' dwar dak li qed jiġri hawnhekk
il-Knisja tkun tittamel dak li jidulu d-discerniment tagħha, jiġifieri b'ħafna għaqal, prudenza, talb u pariri. Tkun trid tara dak li qed jiġri jekk hux ġej minn Alla, jekk hux ġej mill-bniedem, jekk hux ġej minn xi erq tax-xitan ukoll. Sabiex il-Knisja tagħmel dan il-proċess ma tagħmlux mill-lum għal-għada, imma tagħmlu bi prudenza u tagħmlu bil-mod. Għaldaqstant, aħna rridu ngħinu l-kol kemm aħna il-minu responsabbli biex jagħmel dan id-discerniment, biex jarek daw l-affarijiet u mhix minn l-ewle, il-kol għandna s-simtana billi nagħtu l-għajnuna tagħna bit-talb. Dak li fil-Knisja huwa responsabbli sabiex jaraf jekk affarijiet bħal dawn u mhix minn l-ewle huwa l-Arċisqof u ħadd iktar. La jien, l-angel, la intom, l-ebda xjenzat, l-ebda espert, jekk mhux minn l-ewle hija fidejn l-Arċisqof fil-kuxjenza tiegħu quddiem Alla. U għalhekk aħna għandna obbligu bħala Nsara illi nitolbu għall-Knisja li mulejat id-dawl il-persuni konċernati. It-tieni ħaġa li xtaqt ngħidilkom hija din. Hekk meta tisimgħu anke episodji bħal osti li jitfaċċaw b'dan il-mod, ċertament li mhix xi ħaġa li qatt ma ġrat fl-istorja tal-Knisja. U meta dawn jiġru anke frabta mad-deritt tal-Madonna, meta jkunu ġenwini, is-simbolu tagħhom is-sinjal u biex juri l-importanza tal-Ewkaristija. Ċertament, meta dawn jiġru jkunu ġenwini, l-anġli jġibu l-Ewkaristija minn ġo tabernaklu. Jiġifieri ma jistawx jikkonsagraw l-Ewkaristija huma, huwa s-saċerdot biss li l-mulej ta' ħesseta li jibdel il-ħobs u l-inbit fil-ġisem u d-dem ta' Ġesu. Ma l-importanza li jfakruna illi l-qalba ta' kollox hija l-Ewkaristija fil-ħajja tagħna eżistijie. Li tmorru l-quddies huwa aktar importanti milli tiġu titolbu ir-rużarju hawnhekk. Ħaġa oħra li xtaqt ngħidilkom hija din. Il-maħfra li smajna dwarha llum flak li jiġi mogħti lilna, il-maħfra ftakru ħaġa eżistijie. Il-maħfra mhix tħoss u ma tħoss. Forsi ħut minnkom qegħdin hawnhekk u tinsabu mweġġajn minn żwieġkom, minn uliedkom, minn xi ħadd tal-familja, minn ħbieb, forsi anke minn xi saċerdoti u fil-Knisja. Il-maħfra mhix tħoss, il-maħfra hija deċiżjoni. U x'inhi d-deċiżjoni tal-maħfra? Li tiddeċiedi illi l-ħażen li għamillek ħaddieħor ma żommux fil-kom għalih. Dik il-maħfra. Hija deċiżjoni mhux li ma tibqax tħossok imweġġa għax tista' taħfer u tibqa' tħossok imweġġa. Ma jfissirx li ma tkunx firdi daqshekk. Imma li tiddeċiedi illi l-ħażen li xi ħadd tagħmillek ma toddux kontrih. U dan nistgħu naslu għalih eżistiedi d-deċiżjoni bil-qawwa tal-Ispirtu Santu fil-ħajja tagħna. U għaldaqstant għandna bżonn nitolbu ħafna l-għajnuna tal-mulej sabiex naslu li naħfru. Smajna wkoll illi l-maħfra twassalna l-Ewkaristija. U kemm sabiħa din. Nixtieq nistaqsikom mistoqsija. Qatt mort titqarben jew tiċċelebra l-quddies b'mibeda l-ħaddieħor, b'nuqqas ta' maħfra l-ħaddieħor. Qatt mort titqarben u forsi inti tinsab f'parroċċa li hija mifruda fuq festa. Hemm bżonn il-maħfra u nibqgħu niċċelebraw il-quddies, però bil-firda. Il-quddies eżistijej hija dik li taqgħadna flimkien. Il-maħfra tifridna, in-nuqqas ta' maħfra jifridna. Inkunu verament f'ironija jekk niċċelebraw il-quddies li sinjal ta' għaqda meta aħna nkunu għadna ma ħfirniex. Però meta naħfru imbagħad jagħmel sens li niċċelebraw il-quddiesa. Ftakru xi jgħidilna Ġesu fil-Vanġelu. Jekk hu għandu xi jgħid kontrik u inti tella l-offerta fuq l-artal, itlaqa mur irranġa maħuk imbagħad tella l-offerta tiegħek. U allura eżistija importanti ħafna noħduha bis-serjetà li jekk għandna bżonn naħfru llum nitolbuha din il-grazzja, anke kien sibuha jibsa, ma naqtawx qalbna l-mulej jatina l-qawwa tiegħu. U l-aħħar ħaġa eżistija nibdew ix-xahar ta' Mejju illi huwa xahar ħafna sabiħ sabiex aħna jfakkarna anke f'rebbija ġdida, ir-rebbija ġdida li anke l-Madonna ġib fil-ħajja tagħna, fil-ħajja spiritwali tagħna. Xahar li anke dedikata t-talba tar-Rużarju. Jew minn qalbna nitolbu ta' spiss din it-talba u nħeġġu l-ħaddieħor biex jitlobha.
it-talba ta' Rużarju ftakru li għandha qawwa kbira eżistijaj fuq il-mart, fuq ix-xitan, fuq id-diżastri naturali, fuq il-gwerer, bħalissa anka madwarna vera qed nisimgħu b'ħafna mart. Ejjew nitolbu Rużarju biex Omna Marija taħlisna anka minn dan il-mart kemm f'pajjiżna u anka l dawk ħutna li din jintlaqtu mill-mart fi żminijietna.